Il-ħobs Malti huwa ktieb bilan li joħloq għarfien u apprezzament aħjar tas-sena tal-furnara u tal-prodotti differenti li waslulna, b'deskrizzjoni tal-proċess li titlaq mill-qamħa u li għandha tiftħilna l-aptit tal-kisra ħobs. Din l-idea kienet nibtet f'ħsieb il-papa żmien ilu, meta qed ngħid żmien ilu naħseb fil-bidu tas-snin 2000. Il-papa fuq kollox li jista' ilu sena u nofs nieqes kien edukatur. Jiġifieri hu dejjem kien jitlaq mill-presuppost li irid jgħallem fuq dak kollu li huwa Malti. Dal-ktieb nibet f'moħħu nista' nissaponi kien il-fatt li llum il-ġurnata il-ħobs kważi laqqas għadna nixtruh mingħand il-furnar imma nixtruh mingħand tal-ħanut bħal affarijiet oħra, ġifieri miegħu nixtru l-aġin, it-tadam, eċċetera. Ġifieri m'għandux iżjed il-konnessjoni mal-furnar. Però il-ħobs mhux biss frott il-furnar. Fil-ħobs biex isir il-ħobs għandek proċess li jibda mix-xogħol tal-bidwi, u mbagħad mingħand il-bidwi murant it-taħħan, u mbagħad imurant il-furnar. Il-papa hawnhekk irid jirrakkonta il-proċess folkloristiku. Folkloristiku storiku, ġifieri, ta' kif kien isir il-ħobs dari. Teknikament il-proċess tal-ħobs baqa' l-istess. Il-makkinarju u l-metodu li tbiddel. Allura hu rrid imur sa 100 sena lura biex juri kif kien jinħadem il-ħobs. Però illum il-ġurnata il-qamħ għadu xorta jikber fl-eliqi, il-bidwi xorta għadu jaħsdu, il-taħħan m'għadux bil-mitħna tar-riħ imma saret mitħna li taħdem bil-qawwa elettrika u il-forn sar iktar industrijali u m'għadux biss il-forn tar-raħal jew dak li nsibu l-eqreb lejna. Dan il-ktieb huwa ntis għal tfal ta' 8 snin u ikbar. Huwa ktieb fatwali, però huwa ktieb tal-qari wkoll. Hemm partijiet minnu li huma storja jirrakkuntaw l-istorja ta' kif il-qamħa minn żerrija issir żbul u mbagħad issir il-qamħa. Kif il-qamħa mbagħad tindires u tintefa' fix-xkejjer biex mbagħad tmur għand it-taħħan u jagħmilha tħin. Dawn huma kollha proċessi li huma rrakkontati b'mod sempliċi fil-ktieb. Il-ktieb juża wkoll numru ta' illustrazzjonijiet bil-kulur, però juża wkoll ritratti tal-epoka. Ta' ftit ta' żmien ilu, meta qed ngħidu ftit ta' żmien ilu, ta' madwar 80-60 sena ilu li juru anke l-proċess kif kien għadu f'dak iż-żmien, li huwa proċess primittiv antik tax-xogħol tal-idejn u ħafna tbatija. Imma mbagħad fih affarijiet oħra li jew il-ġenitur jew l-għalliem jista' jagħti iktar informazzjoni, pereżempju l-partijiet tal-qamħa. L-irjaħat kif huma, il-lodda tal-bidwi, il-partijiet tal-mitħna, il-forom tal-ħobs, dawk tradizzjonali u dawk li forsi nafu iktar illum, il-partijiet nutrijenti tal-ħobs u affarijiet oħra fejn it-tifel wara li jaqra jew it-tifla wara li taqra il-ġenitur jew l-għalliem jista' jagħti iżjed informazzjoni. Fost affarijiet interessanti li hemm ukoll dak li bl-Ingliż sejħula it-timeline tal-forn kif żviluppaw Malta minn żmien primittiv u fil-fatt insibu x'aktarx l-ewwel l-imlibi hija fejn issir l-aġina fit-tempju ta' Kordin, ir-raħal il-ġdid x'aktarx ħalli nagħmluha fih. Sa żmien il-Medjuevu l-kavallieri l-Ingliżi u llum. U mbagħad anki jibqa' sejjer sa il-karettun tal-ħobs u jiddeskrivi kollha. Hemm partijiet li huma narrattivi li t-tifel jew tifla jistgħu jaqraw, imbagħad hemm il-partijiet informattivi bi-storja iktar fatwali. Jiena naħseb li wasal iż-żmien li jkun hawn iktar kotba fatwali fis-suq għat-tfal.
it-tfal naħseb Maltin huma għadhom nieqsa u xotti ħafna minn dan il-ġeneru u nittama li b'din it-toma żgħira tal-ktieb il-ħobs Malti nibdew nuru eżattament x'għandna f'moħħna bil-kotba fatwali għat-tfal. Aħna bħalissa dejjem proċess ħieħ bħala pubblikaturi li qed naħdmu flimkien mal-Aġenzija tal-Litterizmu fuq numru ta' kotba fatwali mhux biss dwar folklor u storja ta' Malta, imma anki wkoll dwar personalitajiet u karattri li jagħmlu parti mill-istruttura mid-DNA tagħna l-Maltin. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.